Ġesù wieġeb u qalilhom: Morru għaddu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-omja jaraw, t-sopop jimxu, il-mejtin iqumu, l-Evanġelju jixxandar lil foqra. Ħini hu min ma jitfixkilx minħabba fija. Fil-Grieg oriġinal tal-Vanġelu, il-kelma għal tfixkel hija skandolizo jew skandalizza ruħu. Ġesù iwedilna għena u barka jekk ma nieħdux għalina u ma nitħawdux minħabba fih. Kif da? Il-ktieb tal-Antik Testament tal-Bibbja bl-isem ta' Qohellet jgħid hekk: Alla kollox għamel tajjeb f'waqtu. Poġġa l-Eternità f'qalb il-bniedem. Iżda bla ma dawn jirnexxielhom jikxfu x'jagħmel Alla mill-bidu sat-tmiem. Hekk jidher li l-bnedmin ma kixfux jew ma fehmux dwar l-Eternità illi hemm impoġġija f'qalbhom. Iżda Ġesù jitħaddet, jaħdem u jfejjaq eżatt minn dik l-Eternità. Għalhekk nitfixklu dwaru u dwar dak li hu jqis importanti fil-ħajja. Jgħidilna biex immutu għal ħajja tas-soltu tagħna issa sabiex ngħixu il-ħajja eterna issa. Dan kliemu iħawwadna u jbeżżana. Żgur li Ġwanni l-Ammiedi kien jibża wkoll waqt li kien il-ħabs u jistenna li jinqatel minn Erodi. Immutu? Xi prezz għoli jrid jitħallas sabiex ningranaw irwieħna mal-Eternità mpoġġija f'qalbna? Iżda Ġesù u l-Bibbja jgħidulna 365 darba la tibżawx. Il-profeta Iżajja jgħid: Għamlu l-ħila la tibżawx. Iva jgelgel l-ilma fid-deżert u l-widien fix-xahri. L-ilmijiet ta' twelid ġdid.